Nilqawkom lura u hekk fl-appartament tagħna fil-waqt li nirringrazzjawkom li qegħdin issegwu l-programm Lifestyle & Co. Miegħi għandi lil Matteos Grasso naf li tkunu din tistennew ħanka kull nhar ta' tlieta għas sessjoni divertenti kif ukoll informattiva ħafna li konna miegħu. Matteos, kif inti? Tajjeb immens. Kif kienet il-ġimgħa? Impenjata? Iva, le, impenjata dejjem, ġifieri minn ħaġa l-oħra, però Aħna naqra miegħek fuq di tal-ħelu. Però aħna li nafu li inti tikol minn dawn l-affarijiet, u ma fija xejn ħażin milli tikol minn dawn l-affarijiet. L-importanti huwa il-kontroll. Il-kontroll dejjem, ġifieri anka jiena stess pereżempju, jekk ngħid il-ħadd għal mod tal-kelma ħrixt, ma tal-familja forsi ma sħabi, eċetera, eċetera. Billi inti wara l-ikla normali tiegħek tieħu xi ħaġa, tieħu xi ftit deżerta pereżempju, pjuttost insib, u din anka sabuha bir-riċerka, ġifieri xejn ta' barra minn hawn, illi inti jekk tagħti rigali lek innifsek jekk tgħid isma' jiena wara ġimgħa noqgħod attent u ġimgħa nirsisti u ġimgħa nitħabat. Tajjeb, billi nieħu trit żgħira bħala rigal, anzi, mhux tal-li ma nagħmel xejn ħażin. Inti ma xiex taqbel ma' cheat meal jew ma' cheat day. Cheat meal definitely, ġifieri. U cheat meal il-kelma ġifieri n-nies ġabuha għax fil-verità il-propja kelma hija refeed meal fejn inti terġa' tagħti lil ġismek ċertu kaloriji illi tkun naqqaslu normalment matul il-ġimgħa biex inti tonqos insomma eċetera eċetera ma għadux komplikazzjoni. Ġifieri di ta' cheat day naqra żbaljata. Le, għax li jiġri Brian normalment dak il-każ huwa tgħid ejwa sal-ħadd minn filgħodu sa filgħaxija, anke jekk m'għandix ġuħ donuts, pizzas, burgers, ħaniffanka mbagħad jiġi pereżempju jien naf it-tnejn tal-erba' meta jerġgħu jintiżnu daw jgħid ara Marelli bqajt fejn kont. Żgur. Għax inti f'dik il-ġurnata vendikajt ruħek mill-ġimgħa sħiħa u kif ngħidu dejjem. In-nies Brian normalment jassumu li trenjaw u ħarqu iktar kaloriji milli fil-fatt ħarqu. U meta ma tiġi għall-ikel jassumu li kielu inqas milli fil-verità ikunu kielu. Ġifieri jerġa' jibda il-bilanċ jiżmaga. Illum li xtaqt nitkellmu fuqhom Brian huma l-famużi supplements. Issa. Meta tkun ġurnata bħallum, li tgħid il-Marelli. Meta din nitkellmu supplements. Supplements kiex huma affarijiet daw li ħajjnuna ikonna dieta aħjar kif. Mela, suppost is-supplements ikunu the cherry on the cake. Mela jekk inti għandek dieta tajba u qed titrenja kif suppost, ċertu supplements ta' ċertu ditti, tajjeb biex inkunu ċari għax ta' mhux kull ditta hija ġenwina u mhux kull ditta hija ħażina, importanti ħafna nifhmu għad il-kunċett. Però jekk huma ikunu ġenwini, jgħinuk fost l-oħrajn biex inti tirkupera aktar malaj mis-sessions tiegħek dik li jdura recovery, jgħinuk forsi wkoll għax ikollhom ċertu herbs, ċertu ingredienti illi ħajjnuk biex inti taħraq iktar xaħam, kunu affarijiet naturali suppost ġifieri, però aħna għalfejn qegħdin hawnhekk illum. Biex lin-nies ninfurmawhom illi jisma' mhux kull m'għandek miktub fuq il-label hija approvata, anzi, u dan huwa l-ewwel punt. Temmnux dak kollu li jkun hemm miktub fuq il-labels. Mela jekk xi ħadd kwalunkwe ditta fuq kwalunkwe prodott iktiblek pereżempju lose 5 kilos in 5 days, taħsibx li għax dak qiegħed miktub hemmhekk li approvat minn xi gvern jew minn xi assoċjazzjoni. Anzi normalment wara xi claim salvaġġa bħal dik ikollhom xi stilla u mbagħad isfel b'xi tipar qiegħa żgħira Brian tara miktub This claim has not been authorized by the Food and Drug Association, pereżempju. Ġifieri isma' dan li qed ngħidu hawn mhux approvat, qed ngħidu ġast aħna. Imma huma bil-liġi li għamlu dik l-istajn u għamlu dak l-avviż, allura jistgħu imexxu. Ġifieri, mhux kull ma jlaqqu deb dejjem. U dawn l-affarijiet ta' lose fat fast b'garanzija li tibqa' l-ibirek tom dal dejjem, eċetera, eċetera, ma jeżistux għaliex. Għax aħna li rridu nagħmlu għalli ninvestu kuljum, kif tinvesti fik innifsek kuljum, Brian? Billi kuljum toqgħod attent x'tiekol. Tara li inti qed taħraq iktar milli inti tiekol biex ma tistorjax fett. Tara li inti qed tagħmel l-eżerċizzju ta' spiss, ħalli ngħidu mhux ta' kuljum. Però jekk jista' jkun iva għaliex mod regolari ħafna. U dak l-investiment ta' spiss il-qudiem anke issa li nistgħu ngħidu li wasal is-sajf, sakemm issa l-ġimgħa dieħla nerġa' tiġi x-xita, se niskanta b'xejn. Tajjeb, bażikament illi mbagħad ħansibu li isma' aħna dak kollu li bdejna niżiraw finalment qegħdin naħżu il-frott illi għamilna. Tajjeb ġiet tisma' fuq is-supplements. Ġbita l Mela, claim oħra illi nsibu ħafna fuq dawn il-prodotti hija illi iktar ma tieħu iktar aħjar. Mela, pereżempju, isma' hi, l-aħjar tieħu bej 1 to 4, but 4 is recommended. Ġifieri Alla jbierek. Jekk tieħu xi erba' minn daw il-pilloli, daw ħajtu garanzija ta' isma' apparti lose fat fast, feel great, feel super energetic, feel really good, fine. Pero forsi id-doza li għandha bżonn
Doris, m'għandix bżonn Mary. U jekk Alla ħares qatt il-persuna tkun tieħu xi mediċini u dawn is-supplements ma jkunux jaqblu ma' dik il-mediċina, l-konsekwenzi jistgħu jkunu serji biex ma nesaġerax. Ġifieri jista' jkun anke fatali. Tajjeb, ġifieri kemm hu importanti illi jekk inkunu qed nieħdu speċjalment xi mediċini jew xi kura niċċekkjaw sew mat-tabib tagħna illi dak li qed nagħmlu mhux ħajswilna ħafna iktar qar milli ġejt. Ġifieri mhux tal-li prodott mhux se jgħinni f'xi każijiet Brian tal-li jistanka jfixkilni. It-tielet gidba illi ġieli nsibu wkoll hija li daw is-supplements jistgħu jkunu ta' replacement għal dieta tajba. Ġifieri hawn prodotti Brian li jgħidulek isma' ibqa' kull kemm trid, kull il-burgers, is-sausages, il-pizza, ħu tnejn minn daw 3 darbiet kuljum u qisu ma ġara xejn, pjuttost ħatejn li joħroġ is-six pack xorta. Kif jista' jkun? Mela aħna il-bnedmi magħmulin biex nieklu sew biex niċċaqalqu. U dawn il-miracle pills Alla jbierek tajjeb ħajbidlu r-rotta tal-bnedmin tajjeb daqshekk issa ġifieri tista' tibqa' tikol li trid ma tiċċaqlax u tkun dak il-persuna vera fit u vera b'saħħtek eċetera eċetera. 3 gidbiet, koroħ u slavaġ illi qed jingannaw ħafna nies. Fl-Amerika biss Brian, kif qed ngħidu, hemm minnu ġenwin u hemm min le. Però flimkien dawn il-kumpaniji qed jiġġeneraw mal 11 biljun fis-sena fl-Amerika biss. 11 biljun. Ġifieri qed ngħidu mhux miljuni ma biljuni. Numru estravaganti. Illi iva, nibżgħu aħna illi ħafna minn dawn il-konsumaturi ikunu nies illi jridu di quick fix. Illi flok ma jgħidu isma' jiena ħalli nieħu dal-prodott, però ħarid nara l-ewwel qed nagħmel eżerċizzju regolari u qed nikol kif suppost. Għax dal-prodott jekk vera jaħdem miegħi u jekk vera huwa tajjeb għalija ħajjini biex nirkupra u biex inħossni xi ftit aħjar. Ġifieri di cherry on the cake. Kif semmejt inti Matteus fis-suq hemm selezzjoni vasta ta' prodotti u anke ditti differenti. Issa jiena pereżempju qatt ma nkun ħadd pereżempju xi supplement qabel, kif ħankun naf xjott verament għalija. Mela, l-ewwel qabel kollox importanti li tinforma ruħek. Illum l-internet huwa kbir. Tgħidli ġifieri kull ma nara fuq l-internet irrid nemmnu, le. Però prodott ġenwin tajjeb ħataqra ħafna fuq u ħassib ħafna reviews jgħidulhom, ħajkun hemm ħafna rimarki, forsi suġġerimenti, eċetera, eċetera. Ġieli jeżistu prodotti Brian, illi anke tfittixhom fuq l-internet ma ssib xejn fuqhom. Ġifieri dak jista' jkun li bażikament min ikun qed ibihom ordna xi tip ta' kimika tkun xi tkun, tista' tkun forsi vera simili tax suppost qed ibelek, imma jista' jkun li mbagħad sempliċement waħħallu l-label tiegħu tajjeb u dan qed ibijaw issa. Ġab xi permessi forsi, eċetera, eċetera, u qed ibijaw. Ġifieri kemm importanti ma nagħbux man-nar, da jekk jiena dawn huma affarijiet li qed nikluhom u li qed jiffunzjonaw ġisimna, jekk jiena ma nafx qed niekol. Bġieħ il-bambin, noqgħod attent, di anke jiena ngħid lin-nies restaurants ara li fejt ikol, ara li għandu l-permessi, ara li kollox sew ġieħ il-bambin, għax inti ma tix tirriskja. Da jkun hemm food poisoning anke f'postijiet rinomati jaħseb wara kemm jiena ħanoqgħod nirriskja nixtri minn hemm minn hawn. Għax dak li kell ovvjament. Jiena qed nieklu u miegħi qiegħed jaħdem. Żvantaġġ ieħor ta' supplements ma jkunux ġenwini Brian huwa illi jekk ikunu għoljin fid-doża tagħhom, mela pereżempju hija ngħidu li huwa prodott illi da suppost itik ħafna vitamini. Minnu nnifsu ċertu ammont li ta' vitamini ħajtelfek biex vitamini oħrajn ma jiġux assorbiti sew. Mela inti qed tibni kastell biex impoġġuha hekk u tħodd ieħor. Jiġifieri kemm irridu noqgħdu attenti. Illi jekk aħna bażikament Brian in-nutrienti, il-vitamini minerali qed jiġu mill-ikel diġà għandna bażi soda. Iva, prodott tajjeb jista' jkun iċċirata fuq il-kejk. Però normalment aħjar we play it safe u dejjem nieħdu pari. Eżatt, jiena naħseb li dik hija ideali ħafna li wieħed imur ankant professjonist biex ikun jista' itieħ anke lajnuna sew. Speċjalment kan niddi naħseb dik kważi kull ġimgħa nkunu semmejniha. Fejn da nkun jien naf pereżempju xi ħadd ikun tani supplement li jiena għalija jkun ħadem u nkun sibtu tajjeb u mbagħad nibdew ngħidu x'ħadem fuq tad-dieħ li jaħdem ma' kulħadd nanduh il-ħadd ieħor, però dawn l-affarijiet ma jaħdmux hekk. Inkredibbli. U speċjalment kif qed ngħidu meta jkunu każijiet mediċi, Brian, meta inti għandek xi lista ta' pilloli li tieħu, anke ma tkunx lista, jekk inti għandek kundizzjoni waħda, vera riskjuża li tilab man-nar. Mela jekk pereżempju jien nieħu xi pilloli tal-pressjoni, kif nista' nieħu xi items pereżempju xi fat burners illi dawn ħajkomplu jolluli l-pressjoni mola smewiet. Dawn huma affarijiet riskjużi jistgħu jkunu anke ta' ħajja u mewt biex ma nbeżżawx nies. Stejjer smajna?
sejjer fatali, forsi orra, ta' min jesaġa, ta' min jodak jgħidu l-overdose. Pero xorta, dejjem hu parir qabel ma taqbad u tagħmel deċiżjoni fuq kwalunkwe supplement.